Drama ġdida, programm ġdid ta' diskussjoni kuljum, l-analiżi tal-ġurnali, magazine program ġdid, programmi ta' divertiment, tisjir, kultura, dokumentarji, sports u ħafna aktar. Mill-iskeda l-ġdida Net Television se jwassal żewġ produzzjonijiet ta' drama kull nhar ta' tnejn u l-ħamis, dan kif Fattigi tidħol fit-tieni staġun tagħha bil-produzzjoni żgħaka tagħmel id-debut tagħha fuq dan l-istazzjon. Ma jonqsux ukoll il-programmi għall-familja kollha, Life and Style Weekend u l-programm il-ġdid ta' wara nofsinhar Family Affair. Fost aktar programmi mistennija MD Entertainers li xandar issif filgħaxija u Akila li se ritorna f'Jannar. L-iskeda tinkludi l-programmi Duets, Jekk Joġobkom, Accelerate, Meander, Jinint, Wheelspin, Wedding Plan, Frusek u l-programmi il-ġodda ħallelin tal-baħar u fi żmieni. Fejn jidħol sports, Replay se jkompli jissaħħaħ bi programm ġdid blisem Replay Live Score, filwaqt li l-programm Sports Extra se jibda jixxandar il-ħadd fil-5 ta' wara nofsinhar. Stennija wkoll għall-programm Be Our Guest preżentat minn Dulcima Aquilina u x-xef Daniel Grek. Bla dubju li skeda ġdida se tara it-tisħiħ tas-servizz tal-aħbarijiet b'net news inidi jingles ġodda u kontenut aktar b'saħħtu. Wara l-aħbarijiet fis-6 ta' filgħaxija, mit-tnejn sal-ġimgħa jixxandar Net Live li issa daħal fir-raba' staġun tiegħu, filwaqt illi Luis Tedesco se tkun qed tippreżenta l-programm fid-dettall eżatt wara Net News tas-7:30. Iżda d-diskussjoni ma taqafx hawn, nhar ta' tlieta jixxandar Magħkom preżentat mill-avukat Roberta Bonello, filwaqt illi l-erba' jirritorna l-programm Sors Informati bi produzzjoni ta' Stephanie Kirkop u Joe Mikallef. Apparti x-xogħol kollu li sar biex tfasslet l-iskeda fis-sajf sar ukoll investiment qawwi fl-istudios il-ġodda li jintużaw għal programmi ta' diskussjoni. F'din l-iskeda f'Ottubru se nkunu qegħdin nkomplu fuq passi li diġà bdejna anke fix-xhur li għaddew. Allura minn hawn nieħu l-opportunità illi nirringrazzja lil Pier Portelli, chairman preċedenti ta' din il-kumpanija, illi beda wkoll strutturi ta' riformi, ma nirringrazzja wkoll lill-istaff kollu tagħna, lill-producers kollha tagħna, il-kap tal-aħbarijiet Robert Cremona u l-istaff tiegħu illi offrewlna wkoll prodott tajjeb u qegħdin ikomplu jistinkaw biex jtajbuh. Allura din is-sena qegħdin nistennew illi jkollna anki improvement fuq dak li diġà bdejna fix-xhur li għaddew. Mbagħad mas-sena d-dieħla nibdew ċertu tibdiliet ukoll ta' affarijiet ġodda. Fejn jidħol Net FM anke hawn skeda b'saħħitha ħafna. Jirritorna Ċal Saliba kuljum wara nofsinhar, jirritorna wkoll Indri bil-programm Ngħiduha kif inhi u fil-Breakfast Show stennija għal min se jkun jew tkun it-tielet preżentatur ma' Stephanie u Dylan. Dan apparti l-ismijiet li huma sinonimi ma' Net FM, Marbek Spiteri, Eileen Montezin, Dulcima, Martin, Marka Zoppardi u ħafna oħrajn. Iż-żewġ skedi kemm tat-televiżjoni u anke tar-radju se jibdew it-tnejn 30 ta' Settembru.